Il-qari li għadna kif smajna b'mod speċjali l-ewwel u t-tieni qari jaqblu ħafna mal-okkażjoni li qegħdin niċċelebraw l-okkażjoni tal-Martirju ta' San George. Jekk tiftakru l-ewwel qari meħud mill-ktieb tal-Apokalissi jippreżentalna dawn il-ħafna nies lebs l-abjad u San Ġwan jispjega kif dawn in-nies lebs l-abjad bil-palm fidejhom, il-palma tax-xhieda, il-kelma martirju tfisser tkun xut ta' min, xut ta' Ġesu. Dawn bajdu u ħaslu l-biesom fid-demm tal-ħaruf. Fi kliem ieħor mimlijin bl-ispirtu ta' Ġesu, id-demm mimlijin bl-ispirtu ta' Ġesu, id-demm huwa sinjal tal-ispirtu ta' Alla, mimlijin bid-demm dal-ispirtu xerdu saħansitra demmhom bħal Ġesu. Għalfejn hekk biex kulħadd jiftaħar bihom biex iċabxbulhom? Assolutament le, sempliċement minħabba illi ħabbew b'mod estrem bħal Ġesu. U l-imħabba estrema lil min iħobb iġġalu ibati. Dan kien l-ewwel qari. Tieni qari San Pawl jirrakkonta l-esperjenza tiegħu fil-ħabs lil Timotju fit-tieni ittra tiegħu. U jgħidu lil Timotju, interessanti, ma nafx tiftakrux kif spiċċa dan il-qari, illi min irid ikun dixxiplu ta' Ġesu irid jgħaddi minn persekuzzjoni. U allura qisu it-test, illum nagħmlu ħafna testijiet u x'hekk, anki testijiet ta' saħħa, testijiet ta' demm, it-test tan-nisrani li minnu skont San Pawl. It-test tan-nisrani huwa it-test tiegħi bħala nisrani tiegħek, ta' kull wieħed u kull waħda minna bħala nsara li minnu. Kemm jien qiegħed imbagħti biex inħobb, kemm jien qiegħed imbagħti ma' Ġesu biex inħobb lilu u nħobb l-oħrajn. Hekk jiena nħossni żarmat quddiem dan it-test. Ma nafx intom kemm qiegħed imbagħti jien biex inħobb lil Ġesu. Kemm qiegħed imbagħti jien biex inħobb lill-oħrajn bl-imħabba ta' Ġesu. Kemm jien mimli bl-ispirtu b'dan l-aħmar tad-demm ta' Ġesu, bl-ispirtu ta' Ġesu, b'tali mod li inkapaċi nxerred saħansitra demmi biex inħobb. Mhux biex jgħidu kemm hu bravu, mhux biex nispiċċa xi eroj, le, imma biex inħobb. U l-Vanġelu, kif jintrabat il-Vanġelu ma' din is-solennità tal-lejla, il-festa ta' dan il-qaddejs Martri Kbejn. Il-Vanġelu jekk tiftakru kellimna dwar id-dilja. Id-dilja. Ġesu isejjaħ lilu nnifsu jiena id-dilja vera. Mela kien hemm dilja li mhix vera. Jekk qiegħed jgħid jiena d-dilja vera, mela hemm dwili oħrajn li mhumiex veri. U jkompli Ġesu u missieri il-bidwi veru għaliex għax jekk id-dilja vera għax il-bidwi huwa veru. Id-dilja ma tistax tkun vera jekk il-bidwi huwa fals, mhux veru. Mela d-dilja vera għax il-bidwi hu veru. U jkompli Ġesu jgħidilna jekk il-fera tagħmel il-frott sempliċement għax maquda mat-zokk, mad-dilja, maquda mad-dilja. U aħna nistgħu ngħidu mela il-Knisja għażlet dan il-Vanġelu biex turina li San George kien maqut mal-persuna ta' Kristu bħalma il-fera imaquda mad-dilja mat-zokk. B'tali mod illi kif il-fera maquda mat-zokk tagħmel il-frott, hekk ukoll San George billi kien maqut mat-zokk li huwa Ġesu wasal biex jagħmel il-frott tal-imħabba. U hekk hu. Però mhux biss. Il-Knisja tagħżel dan it-test minn kapitlu 10 tal-Vanġelu ta' San Ġwan għax fih hemm kelma, il-kelma Georgos, il-kelma Ġorġi. Hemm din il-kelma. U din il-kelma tfisser il-bidwi. Mela meta Ġesu jgħid missieri il-bidwi, jiena d-dilja vera u missieri il-bidwi jgħid missieri ħoppater Georgos huwa il-bidwi. Missieri huwa l-bidwi. U allura propju minħabba li hemm l-isem ta' Ġorġi mdaħħal f'din is-silta illi l-Knisja tagħżel mill-kapitlu 10 ta' San Ġwan propju dan it-test li għadna kif smajna l-lejla. Kieku jkollna nqalbu fil-Vanġeli, insibu li din il-kelma Georgos fil-Vanġeli tissemma 17 il-darba.
17 il-darba. Fil-bqija tat-Testament il-ġdid tissemma darbtejn oħra. 19 il-darba fit-Testament il-ġdid kollu. Imma interessanti ħafna illi b'mod pożittiv il-kelma Georgos tissemma biss fil-Vanġelu tal-lum. Il-bidwi veru tad-dilja vera. Is-16 il-darba l-oħra li tissemma din il-kelma Georgoi fil-plural hija msemmija mit-tliet sinottiċi San Mattew, San Marku, San Luqa meta jitkellmu mill-parabola tal-bdiewa għat-tiela. Bdiewa għat-tiela. Mela aħna bħala Kristjani, bħala Nsara, qegħdin inqimu lil San George li jġib l-isem Georgos Bidwi, li jġib l-isem ta' dak li jieħu ħsieb, ta' dak li jieħu ħsieb id-dilja u d-dilja vera, għax nixtiequ nkunu verament bħalu kif hu kien jixbaħ lill-missier, il-missier, il-bidwi ta' veru li ħaħsieb id-dilja vera. Però ejjew naraw xi ġifieri San George illi jixbaħ lill-missier lil dan il-bidwi ta' veru. Biex inkunu nistgħu nagħmlu l-kuntrast mal-bdiewa li mhumiex ta' veru. U aħna nistgħu nagħmlu għażla għax aħna msejħejn bħala parti minn din id-dilja, nittama minn din id-dilja vera biex ikollna bħala l-bidwi tagħna mhux il-bdiewa qattila, il-Georgoj li jiddistruġġu, li jkissru li jeqirdu, imma jkollna bħala bidwi lil xi ħadd li jixbaħ lil Ġorġi, li kien xbija tal-missier, dak illi l-dilja tiegħu ħaħsiba u saħansitra taħajtu għalija. X'jagħmel lill-bidwi, bidwi ta' veru? Smajnieh il-Vanġelu tal-lum. Il-Vanġelu tal-lum jispiċċa b'sentenza tas-sew qawwija. Il-glorja tal-missier minn għall-glorja ta' Georgos, il-glorja ta' dan il-bidwi u jinċert li għall-glorja wkoll ta' Ġorġi u ta' kull mejnu nisrani ta' veru u li jqejs lil Ġorġi bħala patrun tiegħu. Il-glorja tal-missierija illi jintom tagħmlu l-frott, li d-dilja tagħmel il-frott, li kull nisrani, kull bniedem jagħmel il-frott. U xi fisser dan il-frott? Il-frott tan-nisrani jgħidilna l-Vanġelu mhu xajr il-kapaċità li rridu nħaddmu kontinwament biex inħobbu lill-oħrajn, biex inħobbu tas-sew. Jekk m'hemmx imħabba, m'hemmx dilja ta' veru u nkunu qegħdin nagħmlu tort kemm lill-missier li hu l-bidwi kif ukoll lil Ġorġi li jġib l-isem moti minn Ġesu lill-missier Georgos. Għaliex? Għax il-bidwi li mhux ta' veru, il-bidwi rried li joqtol, lid-dilja, lill-għalqa jisfrutta mill-aħjar li jista' għall-interessi personali tiegħu, għalih u għalih biss. U kemm jiġrilna fil-ħajja tagħna. Illi dawk li jkollna madwarna nista' nkun jien isqof, nista' nkunu aħna saċerdoti, dawk li jkollna madwarna minflok li naqduhom u minflok li nkunu kuntenti u ferħanejn li huma mexxin il-qudiem fl-umanità tagħhom jagħmlu l-frott fi kliem ieħor, fil-kapaċità tagħhom li jħobbu, għax il-bniedem jagħmel il-frott, il-bniedem ikun matur meta fis-sitwazzjoni tiegħu jekk intix missier ta' familja, jekk intix om ta' familja, jekk itqux fuq ix-xogħol, il-professjoni tiegħek ili minej, intilħaq il-milja tal-umanità tiegħek meta tħobb fis-sitwazzjoni li qiegħed fiha. U allura llejla jiena kemm nixtieq nitolbu lil San George. Kemm nixtieq nitolbu lil San George biex nerġgħu aħna l-komunità nisranija tiegħu, nerġgħu mmorru għall-valuri tal-bidu,
għal dawk il-karatteristiċi li lilna verament jagħmluna insara, nies li jagħmlu l-frott, nies li jħobbu. Qed ngħixu f'soċjetà, f'dinja illi hija totalment materjalista, f'dinja li qiegħda taljenana. U aħna l-insara qegħdin insiru wisq kapaċi nagħmlu kompromessi ma' din id-dinja. Qegħdin insiru wisq kapaċi mingħajr ma nindunaw, qegħdin wisq nistordu u nagħmlu dak li titlob minna d-dinja u nibqgħu nissejħu nippretendu li aħna Kristjani. Imma fl-istess waqt ngħidu l-verità, fl-istess waqt hemm sens jiġri ta' malessere, hemm sens jiġri ta' xi ħaġa ħażina li qiegħda tiġri f'pajjiżna fl-Ewropa fid-dinja. L-umanità kif inmiexja bħalissa. Hekk jew le, mhux kollha kemm aħna għaddejjin bla nifs minn filgħodu sa bil-lejl, minn filgħodu sa filgħaxija. Forsi issa wieħed mill-ftit mumenti li qegħdin bil-qiegħda bi kwietku. Il-bqija tal-ġurnata minn filgħodu sa filgħaxija ġirja waħda. U forsi llum ġrejtu iktar biex stajtu tajtu l-possibilità ta' ftit ħin biex toqgħodu tisimgħu, biex tiċċelebraw, tipparteċipaw għal din il-festa ta' San George. U ma nindunawx aħna li hemm xi ħaġa li mhux sejra sew fil-ħajja tagħna. U ma nindunawx aħna li aħna l-Kristjani l-insara kultant verament inkunu tlifna ftejt mid-doma tajba tal-melħ tal-Vanġelu jew mid-dawl qawwi tad-dawl tal-Vanġelu li jsemmi Ġesu. Intom il-melħ tal-art, intom id-dawl tad-dinja. Ma tħallatniex wisq aħna mal-bqija tal-ġemgħa. Tgħidu li x'inti tgħid. Kemm nixtieq nara knejjes inqas sbieħ minn dawk li għandna, knejjes sa jaqgħu imma mimlijin bin-nies bħal mimlija din il-Knisja llejla. Kemm nixtieq nara djar inqas sbieħ imma familji iktar b'saħħithom, relazzjonijiet iktar tajbin, imħabba iktar bejn il-missier u l-om, bejn il-ġenituri u l-uliet. Kemm nixtieq nara djar inqas sbieħ, nies b'inqas proprjetà, imma inqas ġlied bejn il-werrieta, inqas ġlied bejn l-aħwa. Kemm nixtieq nara pajjiż b'inqas djar tilejn il-fuq, imma iktar djar disponibbli għaż-żgħażagħ tagħna. X'paradoss għawdex tagħna mimli bil-bini u żagħżugħ biex isejb fejn joqgħod, irid iqattar l-għaraq tad-demm, irid jibqa' jħallas id-dejn għal 30-40 sena mill-inqas. Kemm nixtieq nara festi inqas majestużi inqas kbar, imma fl-istess waqt nies iktar kuntenti, żgħażagħ mhux aljenati bix-xorb jew bid-droga fi żmien tal-festa, imma iktar bil-paċi tal-qalb ġo qalbhom fil-ħajja ta' kuljum. Dawn huma l-karatteristiċi tan-nisrani, il-karatteristiċi tal-insara. Kemm nixtieq nara persuni inqas sinjuri imma li jaħsbu f'xulxejn, mhux kulħadd isibu bisbih innifsu. Kemm nixtieq nara persuni inqas sinjuri imma persuni li ħsibhom fil-bżonnijiet, fil-persuni li qegħdin ibatu. Dawn huma l-karatteristiċi ta' San George. U serħu raskom li San George huwa kbir mhux għax qatel id-dragon. San George huwa kbir għax dak il-pajjiż bix-xhieda tiegħu, bil-kapaċità tiegħu li jgħin lid-dgħajjef, bil-kapaċità tiegħu li jieħu ħsieb lil batot, dak il-pajjiż ikkonverta u sar Kristjan. Tantu hekk illi San George kien kapaċi iħawwat, iħallat id-demm tiegħu mad-demm ta' Ġesu. U dak l-Ispirtu li kien qabbat lil Ġesu, l-Ispirtu Santu, li wassal lil Ġesu biex jagħti ħajtu fuq is-salib. Dak l-Ispirtu mela lil San George għax kien f'kuntatt miegħu bħalma l-feraj mad-dilja. Sema l-kelma talla San George. Għadda ħin jisma' l-kelma talla, għadda ħin jiċċelebra l-Ewkaristija San George. L-iktar elementi, l-iktar affarijiet importanti u essenzjali tal-fidi tagħna kienu preżenti fil-ħajja ta' San George li kieku ma wasalx fejn wasal. U rridu nqogħdu attenti aħna biex nitolbuh lil San George, mod speċjali intom, il-komunità tiegħu. Itolbu ilu din il-kwalità lil San George
li nerġgħu nirkupraw il-karatteristiċi tal-komunità nisranija ta' veru. Għax inkella din tal-lejla u ħafna oħrajn li nagħmlu matul is-sena jispeċċaw sempliċement serati ta' intratteniment. Il-Knisja mhix sala ta' intratteniment, mhix sala ta' spettakli. Il-Knisja hi sempliċement il-post fejn tiltaqa' l-komunità nisranija biex wieħed isaħħaħ lill-ieħor fl-imħabba ta' xulxejn marbutin fl-imkien bħal dawk il-frijaj mad-dila li hu Ġesu meta jiġi fina f'nofsna jaqgħadna fl-imkien bil-kelma tiegħu bl-Ewkaristija. Ejjew illejla inkomplu din il-qudiesa bħala talba lill-Alla. Talba ħirġa mill-qalb lill-Alla permezz ta' San George bl-interċessjoni ta' dan il-qaddis kbejr. U kull darba li nċabxfudu lil San George kif se tagħmlu llejla, kull darba li nkantawdu lil San George, ejjew kollha kemm aħna nħossu bid-dmejr tas-sejħa li għamlilna. Is-sejħa li għamlilna u jgħidilna isma' nixtieqkom tkunu bħali, bħala Georgos, bħala bidwi tajjeb, jixtieq li aħna id-dilja tiegħu nkunu nixbħuh. Nixbħuh mhux biss bejnietna, imma anki man-nies ta' barra, anki fuq ix-xogħol. Kemm minna nidħlu f'kontradizzjonijiet fil-postijiet tax-xogħol jew fil-familja. Kemm kapaċi naqdu fl-imkien it-talb, il-quddiesa, forsi tqarbina, ismih tal-kelma talla, ma dak li mbagħad inħawdu barra. Iswa ġew qatt ma konna. Ejjew nitolbuh lil San George, jagħtina l-koerenza tiegħu, jagħtina s-solidità tiegħu, il-qawwa tiegħu ta' suldat. Ejjew nitolbuh lil San George biex kull wieħed u kull waħda minna issa li ser nitqarbnu li mtlew bid-dem ta' Ġesu li huwa l-Ispirtu tiegħu li jaqgħadna fl-imkien u li jgħinna nagħtu ħajjitna għal xulxejn mod speċjali għall-iktar fost il-batuti.